Il-Partit Nazzjonalista għadu ma ppubblikax ir-rapporti dwar il-kontijiet tiegħu jew id-donazzjonijiet li jirċieva għall-aħħar sentejn. Ir-rapportat dwar dan il-Gazzetta illum f'dik li diskrivit bħala konferma oħra ta' kif il-Partit Nazzjonalista għaddej minn kriżi amministrattiva kbira. Ir-rapport fil-Gazzetta jinnota kif dawn ir-rapporti iridu jkunu sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali ta' kull sena skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u wara li tagħmel l-iskrutinju tagħha, il-Kummissjoni Elettorali tippubblikhom fuq is-sit elettroniku tagħha. Fil-fatt jekk wieħed jidħol fis-sit tal-Kummissjoni Elettorali, isib ir-rapporti għall-2021 u għas-sena l-oħra li kienet is-sena tal-elezzjoni ġenerali. Bil-liġi l-partiti politiċi huma obbligati jippubblikaw iż-żewġ rapporti separati. Wieħed minnhom huwa dwar min ikun ta' donazzjonijiet fil-waqt li d-donazzjonijiet ta' ċertu ammonti jridu jkunu ddikjarati mingħand min ġew. Fil-każ tal-kontijiet awditjati, il-partiti jridu jagħtu rendikont tal-finanzi tagħhom tul is-sena li tkun għaddiet. Il-Gazzetta komplet tirrapporta li jekk kif ninsabu fit-tielet kwart tas-sena, ir-rapporti fiż-żewġ każi suppost kienu sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali u ppubblikati. Fil-każ tal-Oppożizzjoni dawn għadhom mhumiex hemm. Fil-fatt li llum qalet li skont tarif li għandha f'dan l-istadju lanqas ġew sottomessi lill-Kummissjoni Elettorali. Dan ifisser ukoll li għalhekk pubblikament qatt m'hemmx rendikont tal-ewwel sentejn sħaħ ta' tmexxija ta' Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, hekk kif l-aħħar kontijiet ippubblikati huma tal-2020, is-sena li fiha Bernard Grech inħatar kap f'Ottubru. Meta Bernard Grech reġa' kontesta għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, kien tkellem fit-tul dwar il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista u kien qal li l-qagħda hija ħażina. Iżda sal-lum wieħed għadu ma jistax janalizza dan mid-dokumenti għaliex għadhom mhux ippubblikati. Waqt intervista li kienet saretlhom il-ġurnalista One News Samuel Lucas, Bernard Grech kien ġie mistoqsi dwar għaliex il-kontijiet awditjati tal-Partit Nazzjonalista sas-sena 2021 għadhom mhux ippubblikati. Għal din il-mistoqsija, il-kap nazzjonalista gideb jew ma kienx jaf li ma ġewx ippubblikati. Trasparenzi, inti tgħid ħafna fuq it-trasparenza. Ġew pubblikati. Ara daqsxejn, għadek kif kien hemm rapport.